Kumpanija Maltija hija waħda minn 8 biss fid-dinja li toffri software speċjalizzat li jgħin lill-kumpaniji tal-avjazzjoni jifrankaw spejjeż żejda li jammontaw f'miljuni ta' euro. Il-kumpanija Megabyte għalet dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbar ftehim mal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ sabiex il-kumpanija tingħata għajnuna sabiex tespandi barra mill-pajjiż. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Antoine Bartolo spjega l-użu tal-programm Almira, programm li jien lill-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta tnaqqas minn spejjeż żejda operattivi sabiex terġa' lura fuq saqajha wara snin sħaħ taħdem bit-telf. Dak kien proġett li aħna oriġinarjament bdejna mal-Air Malta, kellhom bżonn software speċifiku ħalli huma jibdew inaqsu it-telf operattiv tagħhom jaraw fejn għandhom losses żgħar u jibdew inaqruhom bil-mod il-mod. Spjega kif l-użu ta' dan is-software għamlu tajjeb minnu wkoll ġganti fis-settur tal-avjazzjoni bħal-linja tal-ajru Etihad Airways. Fl-ewwel sena ta' deployment tal-prodott meta inti tinstallah tifranka sa 5%. Jiġifieri meta nitkellmu fuq kumpaniji bħal Etihad li għandhom budgets ta' biljuni. 5% u ammont sostanzjali. Preżenti għal din il-konferenza l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela għal li permess tal-priorità li qed tagħti lill-Promozzjoni tal-Kummerċ Malta qed biddel ir-relazzjonijiet politiċi f'dawk kummerċjali. Dan billi taħdem flimkien ma' intraprizi Maltin li qed ifittxu frontieri ġodda għall-kummerċ fil-ħolqien ta' opportunitajiet ta' negozju internazzjonali. Aħna bħala gvern qegħdin hawnhekk biex niffaċilitaw dan il-proċess, jiġifieri jkollok kumpaniji anke minħabba daqs tagħhom li forsi jippruvaw jagħmlu dan però jaqtaw qalbhom, u allura aħna qegħdin hemmhekk kemm bħala Ministeru kif ukoll bħala Trade Malta li ngħinuhom kemm jista' jkun kuntatti biex anki nurum triq il-qoddim kif għandha tkun. Fir-rigward tas-suq Afrikan, il-Ministru Abela nota li f'konformità mal-viżjoni tal-Unjoni Ewropea, Malta qed tħares lejn it-tisħiħ ta' relazzjonijiet kummerċjali ma' dan il-kontinent billi tikkunsidrah bħala sieħeb kummerċjali strateġiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One. Permezz ta' OnePlay.